Inqas minn ġimgħa mindu pajjiżna jerġa' jibda jilqa' turisti l-mira tal-Gvern hi li sal-aħħar ta' din is-sena ma' 700,000 turist jirfsu artna. Fil-Parlament l-erba' filgħaxija l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli tkellmet fuq din il-mira ambizzjuża kif l-aħħar 3 xhur u nofs it-turiżmu ħa daqqa bħal kumplament tad-dinja minħabba il-pandemija. Irrid nara li sal-aħħar ta' din is-sena ikollna minn tal-inqas 700,000 turist. Ambizzjuża din il-figura hija għolja, irridu nimmiraw għall-għoli, ma nistax jiena nikkuntenta biex ngħidu sa l-aħħar ta' din is-sena ikollna 50,000 turist le. Irridu nkomplu nintensifikaw il-ħidma tagħna biex aktar turisti jersqu lejn Malta. Il-Ministru Farrugia Portelli aċċennata għal kif il-Gvern salva mal-100,000 impjiegu kien l-uniku pajjiż li qabad 5 miljun euro investihom fil-ħaddiema li jaħdmu mat-turisti biex dawn jitħarġu. Hija spjegat kif din is-sena bdiet tajjeb fejn kellna numru ta' turisti li jisbuq dawk tas-sena ta' qabel. Kienu l-aqwa Jannar u Frar fl-istorja tat-turiżmu f'pajjiżna, kellna diġà 300,000 turist illi ġie f'pajjiżna. U xi tfisser din il-figura? Tfisser żieda fuq l-istess perjodu ta' 16.7%. Din hija l-ekwivalenti ta' 50,000 turist aktar minn fuq is-sena ta' qabel. Permezz tal-kampanja Oħlom issa u żurna l-qudiem, pajjiżna kien fost il-ftit pajjiż li ma qatax ir-reklamar biex jiġbed lejh turisti għal wara l-imxija. Sa minn April kienet għaddejja din il-kampanja fuq l-Aġenzija Amerikana tal-Aħbarijiet CNN, il-Ministru għat-Turiżmu semmiet l-importanza tat-turiżmu għall-ekonomija Maltija. Qalet li fil-waqt li Malta ma ddejqitx li tkun fost tal-ewwel fl-Ewropa li tagħlaq il-portijiet minħabba l-imxija, f'Marzu li għadda, issa kienet il-pjoniera biex toħloq dawk imlaqma bħala Safe Corridors fejn il-pajjiż jiftaħ gradwalment għal ċertu destinazzjonijiet. Ma' CNN l-istazzjon li kien interessat dwar kif Malta ħarġet bl-unuri fil-kontroll tal-imxija, il-Ministru Farrugia Portelli qalet kif Malta tinsab imħejjija biex tibda tilqa l-ewwel turisti li kif kien żvela dan l-istazzjon sa mill-ewwel jum diġà kienu konfermati li se jżuru artna ma' 3,000 turist. I believe that the success story about Malta was that we invested heavily in testing. 1 out of 5 citizens in Malta got tested, and we only had 9 people who died over the span of the past few months. So yes, we're ready, we're prepared, and our system is geared up to welcome the first tourists in 8 days' time. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.